Sissa da ma saret lebda talba l-investigazzjoni wara li kien żvelat li fil-jiem tal-Karnival f'Għawdex operaw diversi cabs li ma kinux liċenzjati. Net News fl-aħħar jiem kien avviċinat minn diversi operaturi tat-trasport bbażati f'Għawdex li qalu li talaw diversi vetturi ta' servizzi ta' cabs biex joffru servizz ta' trasport għal-Karnival. Is-sewwieqa tat-taxis Għawċin qalu li raw għexieren ta' vetturi ta' dawn l-operaturi f'diversi lokalitajiet f'Għawdex. Madankollu l-Ministru Ian Borċ qal li ma kellu l-ebda talba biex jinvestiga. Jiena li smajt huwa minn mezzi ta' xandir li rapportaw xi ħaġa l-bieraħ. Ma kelli ebda talba formali mill-assoċjazzjoni ta' dik ta' Għawdex. L-aħbar li operaturi telgħu minn Malta biex joffru servizz f'Għawdex kienet ikkonfermata mill-Gozo Tourism Association illi qalet li din mhix l-ewwel darba li operaturi bbażati f'Malta jaqsmu lejn Għawdex fil-ġranet fejn ikun hemm influss ta' Maltin lejn il-gżira ta' Tletoljiet. Madankollu l-Ministru Ian Borċ qal li dwar din il-kwistjoni kien hemm ftehim u mhux regolament li fi kliemu skada fl-2013. Dak li għandu x'jaqsam kumpaniji privati u mhux allura il-kelma taxi illi operaw dawk għandhom dritt joperaw Malta Għawdex. Fl-aħħar jiem il-Gozo Tourism Association appellat ukoll lill-awtoritajiet sabiex jiżguraw li kulħadd josserva r-regolamenti ikun hemm level playing field u l-operaturi Għawċin li qed jaħdmu skont il-liġi ikunu salvagwardjati.